L-ewwel nofs ta' din is-sena kien wieħed eċċezzjonali għal-Lukandi ta' Ħames Stillel f'pajjiżna. Dan irrapurtatu di Business Observer li tkellmet ma' ta' sidien tal-Lukandi lussużi li deskrivew l-ewwel 6 xhur tas-sena bħala pożittivi ħafna. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandiera u r-Ristoranti Agius Muscat li qal li dan ir-riżultat mhux b'kombinazzjoni imma frott ħidma konġunta ta' tamsieħba li jaħdmu l-koll li jitfit għal dan l-an wieħed li jkompli jikber b'mod sostenibbli is-settur turistiku. Qal li din is-sena eċċezzjonali għal diversi raġunijiet fosthom il-konnettività u żieda fin-numru ta' ajruplani li jiġu lejn pajjiżna. Connectivity. Ġifiri n-numru ta' aeroplani li jiġu f'Malta, aħna gżira. Allura huwa importanti li għal-kemm ikollok prodott tajjeb, inti toħloq il-pont ma' pajjiżi oħrajn, tagħmilha kemm jista' jkun faċli biex il-barrani jiġi jżurna. Il-connectivity, allura n-numru ta' aeroplani li ġejjin ġo pajjiżna minn numru ta' pajjiżi dejjem jikber qed jiżdied. Allura dik waħedha huwa ta' kontribut importanti għal dan it-tkabbir. Qal il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea wkoll servit ta' fattur ewlieni għal żieda fit-turiżmu speċjalment fil-lukandi ta' Ħames Stillel. Dan flimkien mal-fatt li pajjiżna huwa sikur u joffri alternattiva għal destinazzjonijiet oħra illi fihom seħħew xi attakki riċentament. Li allura di tat ukoll kontribut importanti għaliex saru numru tal-laqgħat importanti ġewwa pajjiżna ovvjament marbutin mal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u dak ukoll huwa forma ta' turiżmu. L-aspett ta' sigurtà li pajjiżna joffri u li aħna magħrufin għalih ukoll għenet biex pajjiżna jkompli jiġbed it-turisti f'pajjiżna, speċjalment fid-dawl ta' forsi pajjiżi ġirien tagħna li kienu inqas siguri minħabba inċidenti li saru. Ma' dawn jingħaqad ukoll investiment li sar u qed isir biex il-prodott turistiku jibqa' dejjem frisk u tkun indirizzata wkoll id-domanda tat turisti li qed iżuru lil pajjiżna. Billi min qed ikabbar il-hotel l-akkomodazzjoni tiegħu, min qed jinvesti fis-strutturi ġodda, forsi nies li qatt ma kienu jobsru li ħajinvestu fis-settur turistiku, illum qed jikkonsidraw li jinvestu fis-settur turistiku, investiment kemm lokali kif ukoll anki barrani. Żid jgħid li aktar ma jkollna avvenimenti f'pajjiżna, aktar l-esperjenza ssir interessanti biex tattira aktar turisti lejn Malta u għalhekk iħares il quddiem għal Valletta 2018. Titpoġġa fuq il-mappa, titpoġġa anki fid-diskussjoni ta' ħbieb ta' nies li qed jitkellmu dwar fejn beħsibhom jagħmlu l-vaganza li jmiss, dwar fejn jistgħu jsifru, jew anke forsi jikkonsidraw li jagħmlu investimenti f'pajjiż ieħor, jew jistudjaw f'pajjiż ieħor, tkun fil-sin in-nies. Dak huwa importanti, dak huwa l-marketing.